Okay. Nilqawkom eża saħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex. Għaldaw kolla li jintom it-segwuna il-lum, forsi jew l-ewwel darba maħna, jew nkella ilkom is-segwuna, inħeġġiġkom biex intom tismaw daw ftit l-avviżi ftit sekondi. Number 1, fi madwar 3 ġimgħat oħra qisu, bejn u ieħor jew 4 ġimgħat, għandna il-konferenza tal-Ispiritu Santu, Holy Spirit Conference. Fejn għandna iktar minn 20 kellim u kellima, evangelisti, profeti, apostli, pastors, rajja u ministeri kollha li Alla ipprovda skont il-kelma tiegħu. Sewwa ħajkunu magħna, ħajkun wkoll il-kellim internazzjonali ta' fama internazzjonali, il-pastor Henry Hinn, għalhekk inħeġġiġkom biex intom tkunu magħna wkoll f'dakinhar. Titilfux il-konferenza li jisimha ix-xita tal-preżenza tal-Ispiritu Santu. Ma tidux titilfuha, eżi saħwa. Ejjew biħġarkom, tistgħu tirreġistraw fil-bib, fid-dħul, u tistgħu tirreġistraw ukoll online billi tmorru fuq il-website ta' River of Love Christian Fellowship, River of Love Malta.org. Okay, eżi saħwa. Ejja, nitolbu fl-imkien u niftħu qalbna għal-mulej. Ħanamel klawzola. Dal-messaġġ bħalma nħobb ngħid dejjem peress li huwa pubbliku u qed jidher fuq pjattaformi pubbliċi, ovvjament kulħadd huwa welcome u jista' u għandu dritt jarah. Però b'mod eċċezzjonali u b'mod esklusivament dal-messaġġ huwa biss għal min ħobb il-verità tal-kelma Alla. Qed tifhem jiġifieri il-kelma Alla mhijiex għad-dinja, il-kelma Alla hija l-poplu Alla. Amen. Id-dinja għandhom ir-regola tal-ġungla, aħna għandna r-regoli tas-saltna. Amen. Grazzi mulej. Alleluja. Mela dal-messaġġ jalla jaraħ kulħadd. Imma kull ħaġa li ħanejt tittoħodha fil-kuntest li qed nindirizza il-poplu Alla. U l-poplu Alla huwa mhux kull imkien. Il-poplu Alla skont il-Bibja jissejjaħ dawk li huma mwilda minn ġdid u jimxu wara Kristu. Okay? Alleluja. It-tieni ħaġa li nixtieq ngħid ukoll bħala klawżola oħra hija li jiena m'għandi l-ebda interess nattakka lill-ebda bniedem u laqas l-ebda kamp tal-ebda denominazzjoni u l-ebda reliġjon. Ovvjament, jiena fid-dmir bħala bniedem Alla, bħala pastor, bħala rajja, apostlu li trid, bid-dmir li irid inxandar il-kelma ta' Kristu. Bid-dak dmir. U dak jaqbel li għax inkella niġi ġudikat minn Alla li jiena tnawweġ il-kelma Alla. Sewwa jew nkella nxandar affarijiet li nipprova nara xil-widnin. Jiena ma tantx bniedem inħobb nara xil-widnej pjuttost intarraxhom il-widnej. Minflok naraxhom. Allura nħeġġiġkom dawk kollha li inti tisimgħu iżommu dawn l-affarijiet f'moħħkom li jiena ma nobgħod il-ħadd onestament u dak ir-raġuni sempliċi għax ma jaqbillix. Quddiem Alla ma jaqbillix. Sewwa allura m'għandi jodju lejħat, però da nobgħod xi ħaġa partikolari, nobgħodha ħafna hija l-gideb. U speċjalment meta jkun gideb li suppost jirreferi fuq affarijiet qaddisa u Alla. Dawk nobgħodhom iva u ngħidlek għaliex. Sew Alla jobgħodhom, sew Kristu jobgħodhom, sew l-Ispiritu Santu jobgħodhom. Però l-bniedem ma nobgħodux u l-ebda kamp la kattolċi, la protestanti, la ortodossi, la evangeliċi ma nobgħodhomx, m'għandix dritt. U maqqas għandi interess actually. Però huwa fl-interess tiegħi għall-ġid tiegħi u għall-ġid dawk kollha li jixtiequ jsibu l-verità li jisimgħu il-verità tal-kelma qadisa Alla ukoll fil-kuntest. U issa nibdew il-messaġġ, kulħadd jitlob miegħi. Amen. Dak kien riklam li ġie mibjut minn għandkom. Amen. Kulħadd jitlob minn qalbek u jgħid talba miegħek, missa qaddis. Grazzi ta' dan il-privileġġ li jien nista' nirċievi il-kelma qadisa tiegħek. Mulej, għatini qalb għall-verità. Għallimni nħobb dak li tħobb int, u nobgħod dak li tobgħod int. U għallimni noss il-verità anka jekk tiċċalenġjani, tisfidani u tilfis li l-kallijiet. Għax wara kollox hija l-verità li teħlisni. Spiritu Santu kellimni inti u grazzi li tiftaħ li għajnejja u trattabli qalbi biex nilqa l-verità f'qalbi u f'ħajti u biex titrasformani f'isem Ġesu Kristu. Amen.
في الكتاب ده داوترونوميو wieħed mill-kotba li kiteb il-ħabib tagħna Mose. ħanibdew naqraw minn kapitlu 4. Illum ħankompli nitkellem fuq il-Kattoliċiżmu, xtejt il-Bibja, fuq rigward idoli, statwi, sewwa, fejn jidħlu l-ispiriti magħhom, fejn jidħlu s-saħħtiet magħhom, xtejt il-mulej anke għall-Knisja tiegħu il-Knisja Kristjana li suppostija arusa, mhux qattusa. Tafu għal xiex huma popolari qtates. Speċjalment f'Jannar. All right. Fil-ktieb Deuteronomju kapitlu 4, dan by the way huwa kapitlu li jiġi qabel kapitlu 5. Kienet importanti li ngħidilkom. Imma kapitlu 5 li ħanaqrawha minn hawn ftit ieħor jissemmew l-10 kmandamenti. Ħafna drabi aħna nikwotaw Eżodu kapitlu 20. Imma fit-tieni setta kmandamenti li huma kważi identiċi għal Eżodu 20 idin f'Deuteronomju kapitlu 5. Imma ħanibdew naqraw daqsxejn minn qabel. Għalhekk qedtilkom imorru Deuteronomju kapitlu 4 minn vers 11. Mela dan huwa Alla tikellem il-poplu tiegħu wara li ħareġhom mill-Eġittu. Ġabhom fid-deżert, ġabhom ħdej il-muntanja fejn minn hemm Alla tkellem u wara l-mulej xqallhom. Ftakar fil-jum meta int qatt quddiem il-mulej Alla tiegħek f'Ħoreb. Meta l-mulej qalli iġmali il-poplu u semmalhom klimi biex jitalmu jibżaw minni kemm idumu ħajjin fuq l-art u jallmuhom lil uliedhom. U intom robtu u waqaftu taħt il-muntanja u l-muntanja bdiet tħeġġeġ bin-nar tiela saqih ismewiet bisħab iswed u ċpar. Il-mulej imbagħad kellimhom minn ġonnar. Smajtu l-ħoss tal-kliem imma ma rajtu, isma'wa sewwa, ma rajtu ebda ġbija. Leħen biss. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni, mhux jaraw is-sura tiegħi. Anyway. Imma ma rajtu ebda ġbija leħen biss. Ħabrilkom il-patt tiegħu Alla nnifsu li ornalkom tħarsu l-10 kelmiet li huma l-10 kmandamenti u ktibtom fuq żewġ twavel tal-ġebel. U li l-mulej ordinali dakinhar li nallimkom il-liġijiet u l-ordnijiet biex tħarsuhom fl-art li intom sejrin fiha biex toħduha f'idejkom. Issa, ħankomplu. Vers meta l-mulej, vers 20 mbagħad naqbżu. Meta l-mulej Alla tagħkom kellimhom minn ġonnar minn fuq il-muntanja Ħoreb intom ma rajtu ebda ġbija, qed jerġa' jirrepeti. Mela ħarsu rwieħkom, ġifieri moħħkom hemm. Għodu attenti, proteġu qalbkom u rwieħkom. Li ma titħassrux. Ma titħassrux. U tagħmlu xi sura ta' idolu fi xbija ta' raġel jew mara. Xbija ta' xi, ismawni, ħani għafna minn naqa' pawża hemmhekk. Ħanejlek għaliex qed naqralkom dan. Għaliex ovvjament bħal maġġoranza bħalkom li dinaw preżenti u dawk li qed jaraw, aħna ġej minn background kattolku Ruman. Meta jiena bdejt naqra l-Bibja, nistudja l-Bibja, bdejt nikkolla u bdejt naqra dawn l-affarijiet u bdejt niskopri x'inhu vera Kristjaneżmu Bibliku bħalma hawn issa miljuni madwar id-dinja, mhux issa ilhom insomma. Waħda mill-affarijiet li jiena ġieli saqsejt, well-meaning, sweet, assassin ukoll kattolċi. Bimħabba ngħidha ma il-verità hija di. Kon jgħidulhom imma aħna mhux suppost ma nagħmlux idoli u kien jgħiduli dan hekk ara. Kien jgħiduli daw l-affarijiet li kienu jgħiduli. U dak fit-Testament il-qadim biss. Tafu issa, kemmilkom tafu li dik mhijiex il-verità. Anke fit-Testament il-ġdid Alla jgħidilna ma jridx idoli. Ma nambertu ħanet xi ħaġa oħra. Xi ħaġa li ġieli jqalwa.
Imma hi ħanejdlek ta' Gordon, dak kienet jirreferi għall-oġol, għax kienu jagħmlu oġol ta' deb, allura alla m'għadhomx. Se nifti. Hawnhekk qed jgħidu manka ma tistax tagħmel ġbijat ta' mara u raġel u tagħmilha oġġett ta' qima. Mela mhux fuq l-oġol biss, mhux ovvjament hawnhekk ħajkompli. Infatti ismgħu xejn. Ġbija ta' ma tagħmlu l-ebda ġbija ta' mara jew raġel. L-ebda ġbija ta' xi bima fuq l-art, ġbija ta' xi asfur bil-ġwienaħ li jittaref fl-ajru. Ġbija ta' xi ħlejjaq li jitkaxkar fl-art, ġbija ta' xi ħuta tal-baħar taħt l-art u li ma terfax għajnejk lejn is-sema u li ma terfax lejnik għajnejk lejn is-sema u tara x-xemx il-qamar u l-kujekek u tamir kollu ta' smewit u tinxteħed u d-dimma ma tadurom. Alla ma jridna nqimu l-ebda tip ta' xbija. Sew jekk magħmula bidejk u sew jekk hija parti mill-kreazzjoni. F'Rumani kapitlu 1 jgħidlek peress li ma ħabbewx il-verità, minflok bdew iqimu lill-kreatur, bdew iqimu lill-kreazzjoni. Mbagħad Alla l-Bibja tgħidlek u Alla mbagħad batilhom spirtu biex jemnu l-gideb għax il-mħabba ma kellhomx imħabba għall-verità. Mela l-iskuża ta' Alla ma jridhomx jagħmlu ġbijat ta' oġġiela mhux vera. Il-verità hija li ma jridek tagħmel l-ebda ġbijat ta' xejn. F'kuntest ta' qima, jien qedtilkom id-darba l-oħra, m'għandi xejn kontra arti sagra. Jiena għandi pitturi d-dar ukoll. Infatti għandi pittura ta' pereżempju ta' raġel taħt is-salib. U qed jarajt Ġesu qed jarajdu u Ġesu sallap għalih. Għandi ġbija ta' iljun u ħaru f'ħdejja u nafri tirrepreżenta lil Ġesu ma nagħmilhom xemat u ma noqgħodx inqimhom. Sa waqgħu knejjes barra Malta u Malta ma tantx hekk, imma barra Malta u knejjes fej pereżempju fil-intrata, fil-kurutur, fil-foyer jagħmlu pitturi sbieħ pereżempju ta' Ġesu mixi fuq il-baħar jew Ġesu mannaċ jew nkella Ġesu qed jitkellem fuq muntanja. Sa sbieħ daw. Imma il-kuntest number 1 huwa mhux qatt ma jkun kontest kattu l-kurman. U l-mentala ta' dak in-nies ma jkunx ejja mmorru nbusuha, ejja mmorru nqumuha, ejja mmorru nitolbu qudiema. Mhix dik il-tip ta' mentalità. Allura hemm arti sagra u toġobni l-arti sagra u ma nemmen li Alla m'għandu xejn kontra l-arti. Il-biċċa xogħol hija li Alla huwa kontra kwalinkwa ħaġa li inti tmix tara wixxhom u tużaha bħala qima oġġett ta' qima. Għaliex apparti li ma jridix Alla u tiġa tkellimna bid-dettall daw l-aħħar żewġ messaġġi dan huwa tielet fuq hekk. Illi Alla jgħidlek li jġiblek saħta, tiftaħ il-bibien għad-demonju u inti tiġi mniġġes. U l-idolatrija fit-Testament il-ġdid, Ġesu jwissi li inti tista' tintilef. Tista' tintilef. Sewwa, issa, ħankomplu mmexxin mill-istess kapitlu versa 25. Meta jkollkom uliedkom u tkunu xtjaħtu fl-art u titħassru u tagħmlu ġbija mnaqxa, mela ismaw, għad jgħidilhom jekk intom tagħmlu ġbija titqimhom titħassru. U tagħmlu dak li hu ħażin f'għajnejn il-mulej Alla tiegħek u tinkurlawh jiena nsejjaħ illum b'xud kontrikom ismewtu l-art minnu fih tinqerdu minn wiċċ l-art intom li taqsmu il-Ġordan biex teħduha f'idejkom u m'għaddumux żmien twil fiha għax tinqerdu għal kollox. Issa, morru Deuteronomium 5, ħanibdew l-10 komandamenti. U Mosè sejjaħ lill-Iżrael kollu għallhom isma' Iżrael, il-liġijiet u d-digriti li jiena qiegħed ngħidilkom b'widnejkom illum u tallimhom u l-isqid ħarishom. Il-mulej Alla tagħna għamel patt magħna f'Ħoreb. Mhux ma' missiedna għamlu dan il-patt imma magħna li qegħdin hawn illum il-kol ħajjin. Wiċċ tkellem magħkom il-mulej minn fuq il-muntanja minn ġonnar. Jien kont qiegħed bejn il-mulej u bejnkom f'dak il-waqt biex narrafkom bil-kelma tal-mulej għaliex meta rajtu n-nar bżajtu u ma tlajtux fuq il-muntanja u qalilkom. Mela araw ġejn l-10 komandamenti. Jien il-mulej ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn nar il-jasar. Min dar il-jasar. Għajsamawa. Komandament number 1. Ma jkollok xallat oħra ħlifi.
Commandament number 2. La tagħmel ebda idol jew ġbija ta' ebda ħliqa li hemm fil-għoli ta' smawiet, jew taħt l-art, jew fil-libħra taħt l-art, la tadraħħomx u s-servihomx, għax il-mulej Alla tiegħek Alla jur li nikkastiga lil ta' dnubiet ta' missirithom sattilet u r-raba ġenerazzjoni ta' min jobodni. U nagħmel ħnina għal l-1000 ġenerazzjoni ma' min uħobbni u jħares il-ġid tiegħi. Issejjaħx il-isem il-mulej Alla tiegħek fil-batal, da żammew. Issa, għana ġan nirrepeti li nifsi, għattilet darba wara tliet ġimgħat sħaħ. Ir-reliġjon ta' Ruma, it-tieni kmandament neħħitu totali. U jafu. Bħalma tafu, il-binjiet reliġjużi kattolċi Rumani mimlijin idoli. Bħalma deġattilkom ħafna jadurawhom imuhom jagħmluhom ix-xemat u l-fjuri avolja ma xamux u ma jarawx. U ħaġa oħra, mhux in-naġ biss jagħmluhom, anke r-rajja bil-papa b'kollox, bil-sfijiet b'kollox u bil-kardinali b'kollox. Kieku tgħidli ma passer dak ma jafux ta', allura papa ma jafx. U għettilkom id-darba l-oħra, nerġanejt għal dak li ma semawx. Tmerinix. Għax illum il-ġurnata, il-verità tista' ssiba at a click of a finger. Stampi u videos ta' papit, jinżlu jaduraw idoli, statwi ta' Madonni, jamlulhom ix-xemati bosuhom, jaduraw, jamlulhom il-ġojjelli, jamlulhom id-deb fuqhom. Dak huwa paganizmu. Mandu assolutament xejn x'jaqsam la mal-Ġudaizmu, il-Kristjanizmu twilet minnu u laqqas mal-Kristjanizmu jew xi tagħlim ta' Kristu jew xi tagħlim tal-Apostli. Xejn m'għandu x'jaqsam. Xejn. Jekk jiena naqbdek lilek f'gidba illum, għada nerġa' naqbdek f'gidba. L-għada nerġa' naqbdek f'gidba. Kemm ħandum natik widen? Kemm ħandum natik widen? Inħobbok imma s-fiduċi tiegħi fik hija 0. Bħalma nħobb ngħid imħabba bla kondizzjoni, nafdak bil-kondizzjoni. U dak mhux ir-reliġjon ta' Ruma biss lil kulħadd. Lil kulħadd. U aħna rridu nkunu bħal mulej. Alla jħobb il-kulħadd. Imma Alla ma jafdax il-kulħadd. Amen. Alleluja. Allura, il-fat li il-reliġjon ta' Ruma neħħit dan it-tieni kmandament, bidlet ir-raba u qasmet id-9 biex jibqgħu 10, għalija dak jiġi għal kull min kapaċi jkun integru u jgħid vera din il-verità. Dak jiġi ingann. Dak jiġi dak jiġi biskop qed tiżvija l-poplu tal-Alla. Issa, li kieku kienet dik biss, ngħidlek, u hija mhux waħda biss. Ma bħalma qed niskopru daw l-aħħar xarej, hemm turrun dutrini li l-għallimhom Ġesu u laqqas għallmuhom l-Apostli. Il-Kristjaneżmu vera jidher b'mod drastikament differenti mill-Kattoliċiżmu. Drastikament. Il-Kristjaneżmu vera jidher differenti ħafna b'kull rispett. Bosta knejjes ortodossi. Minn bosta knejjes protestanti. Għaliex huma
Daw ħafna minn knejjes u binjiet reliġjużi għalkemm Alla jħobb il-poplu xorta u jixtieqhom li jeslu fil-milja tal-verità sħiħa tal-kelma tiegħu fi Kristu. Però dawn huma ħafna mid-drabi knejjes li l-lum il-ġurnata jokkupaw nies li ħafna minnhom imorru hemm biss tal-vizzju u tad-drawwa. Bħalma kont jien, bħalma kontu bosta. Sewwa, kien xi ħadd li ħabbni biżżejjed li ma beżax jirfis li l-karlijiet li qal l-verità. U napprezza li ma beżawx jgħiduli il-verità. Għaliex ma tistax bniedem tista' tmerih. Imma kif tista' tmeri l-iswed fuq l-abjad? Għandek kull dritt ma temnux. Imma ma tistax tgħid jien Kristjan u da ma nemnux. X'inkella apokritu m'inti Kristjan ġej. Sewwa u bħalhom hawn ħafna by the way. Amen. Issa illum xtaqt bħalma tafu itkellimna l-ġimgħa l-oħra, il-ġimgħa ta' qabel fuq rigward l-idoli skont l-Apokalissi, skont Deuteronomju kapitlu 32 vers 15-17, Apokalissi bosta postijiet fejn jgħidlek l-iskrittura li per eżempju jidħlu x-xjaten meta jaduraw l-idoli. L-idolu nnifsu mhux xitan, imma l-xitan jinqeda jieħu vantaġġ bil-ignoranza tal-bniedem, jieħu vantaġġ mill-diżobbedjenza tal-bniedem, jieħu vantaġġ mill-rebellioni tal-bniedem u jinqeda bil-qima li inti qed tagħtih il dak l-istatwa jew idoli u jispiċċa qed tagħti dik il-qima lid-demonju. Alla dan jgħidu ċar. Intom il-qima tagħkom mhux illa tagħtuha imma lid-demonji. Mur aqra il-Bibja. Lid-demonji. Mbagħad Pawlu jgħid u jiena ma rridkomx ikolkom x'taqsmu mad-demonji. Mela xi jfisser meta inti tqimi idoli u taf li mhux il-alla tagħtiha dik il-qima ma tagħtiha d-demonji, jiġifieri inti issa għandek xirka unjoni mal-ispirti mniġsa. Issa, ħamorru fil-ktib tan-Numri Numri kapitlu 21. Numri 21. Alleluja. Mela, darba kien hemm xi żewġ eżis kattolċi u qalu li Alla qallhom biex jagħmlu serb tal-bronz. Meta ma jkollokx l-Ispirtu tal-Alla u ma jkollokx ir-revelazzjoni, tant issir blaħ, tant issir mazzun. Mela ħanaraw x'ġara. Mela da huwa l-poplu tal-Alla li Alla ħareġ mill-Eġittu mill-art il-jasar. Raw il-mirakli l-ġubijiet tal-Alla quddiem għajnejhom daw. Tom jieklu ikla b'xejn kuljum mingħajr ma jmorru jerqu l-ara ta' ġbinhom biex jaħdmu. Batilhom il-manna. Il-manna kienet ġejja mis-sema. Il-manna kienet ikel li Alla batolhom mis-sema. Kien miraklu, sinjal u weġubijiet. Ġwanni 6 Ġesu jgħid jienu l-manna li ġej mis-sema. Malla għal min jifhem u għal min jaqra l-iskrittura, Alla kull ħaġa li jagħmel dejjem jagħmel prequel ta' dak li ġej.
Sewa, jitjom ideja x'inhu ġej, ħalli meta jiġi jgħidu, lallu mela hekk dik kienet fisser ma ħafna baqgħu mal-prequel. Waħli mal-prequel, bħalma ħafna baqgħu waħli mal-liġi. Il-liġi hija dell, Kristu huwa d-dawl. Jiena u inti maħniex imsejħin dell, jiena u inti msejħin dawl tad-dinja fi Kristu. Amen? Il-liġi servit xogħla. Galatin 3 tgħidlek servit xogħla biex tippuntak lejn Kristu. Mhux biex inti tibqa' waħħal mal-liġi. Insomma, ma jimportax. Good luck. Għandek 313 liġi, għamilhom kollha. Alleluja. Mela ħankomplu. U mela Alla ħarġhom u daw bdew igergru. Naħseb għandhom xi relatives jiġu minnhom joqogħdu Malta. Xi qraba Maltin. U bdew igergru kontra Alla, believe it or not, imħabba żaqhom. Għax dal-ikel manna dejjaqna tqallana. Mela sena ftit, jiena ħlistek minn skjav. Int kull ma kien kont biċċa tal-art proprjetà ma tiswa xejn. Illum jiena għamiltek ibni. Tajtek wirt. Tajtek ikel bxejn, tajtek kamp, tajtek ċittadinanza u ħandaħlek fl-art imwieda. U inta tgħidli, aħjar kif kont meta kont skjav. U l-Bibja tgħidlek isimgħuha. U telqu minn ħdejn il-muntanja ħor mit-triq għall-baħar tal-Qasab biex jaħduha mid-dawra mal-art tal-Edom, imma l-poplu dejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għal dawk li għandhom widna mqar waħda biex jisimgħu. Mhux meta tgerbis kontra Alla, tidneb. Meta tgergur ikor kontra għaddejja mid-luka tal-Alla wkoll. Jekk Alla qajjem raġel jew mara tal-Alla mid-luka, ma saqsix lilek għall-opinjoni. U dil-Knisja taf xi tfisser ordni divina. Għatu glorja lil Mulej. U beda gerger kontra Alla u kontra l-għaddejt jew, Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert? Mawx ħobsu lanqas ilma, aħna xbajna f'dan l-ikel ħafif. U l-Mulej bat srib velonużi. F'parantasi, għax jekk bdew jagħmlu ta' srib. F'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u għallulu, dnibna għax kellimna kontra l-Mulej u kontra tijak. Itlob l-Mulej ħajwarra pissib minn fosna. U Mosè mar jitlob għal-poplu. U l-Mulej kellem il-Mosè u għallu, għamel serb, dan huwa naqa misteru ma tifmu jekk inti għandek il-Kristu. Min tant annimali serb għallhom biex jagħmel. Għalix ma qallux biex għalmenu jagħmel pereżempju naġa. Jew xi ħamiema. Serb. Għamel serb tal-bronz velenus u arbulaħ bħal standard. U kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal standard u ġara li kull min kien jigdmu is-serb, kien iħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifiq u jgħix. Mela x'ġara lu dan is-serb tal-bronz? Morru fil-ktib ta' Snej Slatin. Tnej Slatin. Kapitlu 18. Vers wieħed, isimgħuha sewa. Mela Alla għamel serb tal-bronz, għall il-Mosè biex jagħmel serb tal-bronz, biex kull min ħares lejn dan is-serb, just ħares. X'irid jagħmel iktar? Just ħares.
Il-fatt li tkun ħares ta' xemmint. Sewwa, għax tinstema tant tinstema bluqa li x'inti tgħidli, ġifieri inti tgħidli li ħanfiq mill-valen u ġas kemm inħares lejn xi ħaġa. Mela tirrekjedi fidi. U bħalma jiena ġilijat, the miraculous always and most often look ridiculous. Bħalma darba oħra tgħidilkom l-istorja ta' meta Ġesu kien hemm wieħed għami u marandu. U kif fetaħlu għajnejh? Kemm minnkom tixtiequ taraw aħjar, hawn xi ħadd għandu għajnejh mhux qed tara sew? Inti? Ejja law ħanibżoqlok f'għajnejk, jisas. Ġesu hekk għamel? Tifhmu, ġifieri qed ngħidilkom hekk biex intom tifhmu li Alla jaqliblek moħħok ta' taħt fuq biex jara kemm inti lest tafdah. Min tant annimali srib għamilt mulli. Ma żgur int. Mela, vers 1. U fit-tielet sena ta' Ħosea bin Ela, sultan ta' Izrael, beda jsaltan Ħeżekija bin Aħaz, sultan ta' Ġuda. Kellu 25 sena meta beda jsaltan u dam jsaltan 29 sena. F'Ġerusalem. Omu kien jisima Abi bin Zakkarija u għamel is-sewwa f'għajnej il-mulej. Bħalma kien għamel David missieru neħħa santwarji kisser il-pliri. Il-pliri taf x'inhuma? Ma kolonni taf x'inhuma? Għalli ma kolonni? Bħal m'hemm ħalluqa anti u ħerġ minn ħalluqa. Hemm plir. Isimgħuni, ħanilkom xi ħaġa. By the way, fiċ-ċentru ta' Ruma, fil-Vatikan, hemm plier kbir. Obelisks. Konta tafu xi jfissru dawk intom? Hawn xi ħadd? Apparti li huwa simbolu pagan, huwa simbolu ta' pene. Pagan. Il-pagani kienu jadoraw. Anyway. Neħħa s-santwarju kisser il-pliri u għasimawa u għadċat iġbija ta' sera farra kis-serb tal-bronz silveri l-istess serb tal-bronz li għall il-Mose biex jgħamil da farku li kien għamil Mose għassa dak iż-żmien bħalma ħafna Maltin u Għawċin u ħafna kaltoġġi rimani madwar id-dinja li suppostu ma' u li talla fi Kristu. Kienu għadhom jaħarqu l-inċens qoddiemu. U kienu semmewh Neħustan. Ġifieri Alla millhom xi ħaġa biex meta jħarsu lejha tfiq, spiċċaw għamlu Alla u bedew jadurawha. U Alla bat raġel talla u kisser kollox. Kisser kollox. Għaliex Alla mill-bidunet, jekk inti taqra l-istorja tal-patriarki fil-Bibja, taf kien jgħid meta kien jgħid fuq xi ħaġa dan huwa raġel li huwa wara qalbi, meta kien jara raġel jew mara tal-fidi. Mhux għax imiss u għax iħoss u għax jara, imma għas-sema kelmi u għax ix-xafuq u għammina. Dak huwa bniedem ta' fidi. Tifhem? Issa morru malajr, ħanarikom di malajr, morru Ġwanni 3. Għaliex mulej għamiltinna biex għamilt serp intant annimali. X'inhu s-simbolu tas-serp? Kontu tafu li s-serp jissimbolizza saħta? Ħażen, Fit-2 Korintin kapitlu 5 vers 21, Alla jgħid permezz tal-fom tal-Apostlu Pawlu, Alla għamel il-Ġesu dak li ma kanx jaf x'inhu dnub, għamlu dnub. Biex permezz tiegħu ta' Ġesu aħna niġu ġusti u ġustifikati quddiem Alla.
Galatin 3 minn vers 9 sa 11, il-Bibja tgħidlek mhux biss neħħa s-saħta, imma tgħidlek li Ġesu sar saħta għalina. Il-frażi li nħobb ngħid uża hija di, hija li Ġesu sar għalina dak li dejjem kien jobot. Biex aħna fi Kristu insiru dak li Alla dejjem kien iħobb. The Great Exchange. Dak il-Vanġelu. Halleluja. Gloria lil Mulej. Amen, aħwa. Ġwanni 3 jgħidlek iżmawa. Vers 13. Ħadd ma tela s-semaħ li f'bin il-bniedem. Da ovvjament qed jgħidlek qabel Ġesu. Li niżel mis-sema. U kif Mosera fas-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem. Biex kull min jemmen fih. Il-lejla jekk inti temmen fih. Ikollok il-ħajja ta' dejjem. Amen. Mela qed tifhmux kien ifisser is-serb għax Alla kienet jgħallimhom prinċipju li l-ibnu ħajkun ħajġor is-saħta u kien ħajsir saħta li xi darba kien ħajħlisom mill-jasar mhux tal-Eġittu imma tad-demonju. Allura kellu jieħu postu. Ġesu sar dnub, Ġesu sar saħta. Amen. U llum għandna x'għandna? Għandna bosta xorta jridu jmissu jaraw jagħmlu x-xematu jagħmluhom il-fjuri. Jekk tittamel il-fjuri, mur għamilhom il-ħajjin il-fjuri qalbi. Mela statwi ma jiswew xejn. Pastor għax nibża tal ma tmurx forsi jekk ma nagħmilx iktar fjuri dik l-istatwa Alla jakkastigani. Aħna jew maħniex. Inta rajt jew. Jiena naħseb dik l-istatwa ġejja għalik intik xi xeba'. Ħanejt lill-Kattolċi kollha bl-imħabba. Grow up. Emmen il-kelma ta' Kristu. Inħeles mill-madmat ta' reliġjon li qatt ma ħelsitek, qatt ma salvatek u ma tatekx il-verità. Tatek biċċiet imma nofs verità tibqa' xorta waħda gidba. Xaħat tilef il-vapur b'1,000. U xaħat tilef il-vapur b'8 pulsieri. 2 tilfu l-vapur. Amen. Halleluja. Marru issa fil-ktib ta' fejn morru. Ma morrux il-bot ħafna. Mela, ħajdilkom fil-ktib ta' Esodu. Esodu. Alla jkellem lil Mose. U jgħidlu biex jagħmel arka tal-patt. Arka tal-patt. U ovvjament l-istorja tistgħu taqrawha kollha fil-ktib ta' Esodu. Fejn Alla jgħid lil Mose li jagħmel din l-arka tal-patt sewwa u jagħtih dettalji. Il-qisien eżatt x'għandu jkun. Alleluja. Grazzi Ġesu. U jgħidlu biex ipoġġiha taħt tinda. Amen. Alleluja. U li ma jista' imissa ħadd. Amen. Imma ħanilkom daw il-prinċipi, għax daw hemm kapitli sħaħ fuq l-arka. L-arka kienet tirrepreżenta il-preżenza ta' Alla. Kienet miksija kompletament kollha u ndurata bid-deb minn barra u minn ġewwa. Kull parti mill-lodda u mill-amara li kien hemm
Tistgħu taqrawha Eżodu 10, sewwa Eżodu 20, 40. Sewwa da jgħidlek id-dettalji kif Alla rid il-tempju. Għax Alla qal jiena rid nimxi mal-poplu tiegħu. U qallu jiena rid nagħmel tempju temporanju, kulħadd jgħid temporanju. Għaliex fit-Testament il-Qadim Alla ma setax jgħix fin-nies tiegħu. Ir-raġuni hija li kellha jiġi paġ ġdid biex inti ssir kreatura ġdida għalhekk titwieled minn ġdid. Sewwa biex imbagħad l-Ispirtu t'Alla jiġi jammar fik. Issa, kull ma kien jagħmel it-Testament, il-Bibja tgħidlek f'Kolossin kapitlu 2 vers 7. Anzi ħana li kom pereżempju ktib tal-Lut. Morru ktib tal-Lut, ha. Hebrews. Ħana li kom skrittura partikolari. Speċjalment 10, ha. Vers 1. Il-liġi ta' Mosè billi għandha biss id-dell tal-ġid li għandu jiġi. Mela il-liġi u t-Testament il-Qadim huma dell. Kolossin kapitlu 1 u kol tgħidlek vers 16-17 hija dell. Għalhekk aħna ma ngħixux taħt il-patt il-Qadim. Nistgħu nitalmu ċertu prinċipji mit-Testament il-Qadim. Minti la issa għandek is-sors m'għandekx għalfejn tħares lejn iktar id-dell għax issa tħares lili. Sewwa la jiena qiegħda u m'għandekx bżonn tfettar għad-dell. Sewwa issa meta titkellem fuq persuna, meta titkellem fuq oġġett. Allura Alla jgħidulhom it-Testament il-Qadim huwa dell. L-arka id-deb kien jirrepreżenta divinità. Divinità. L-arka kienet tiġi maqtuwa bodda apposta. Kienet mamula kellu jaħdimha biss il-qassisin skont l-ordni ta' Aron. Ma setax jaħdimha kwalinkwa. Mhux kulħadd seta' jġorra. Issa semgħu nisewwa. Għax waħda mill-skużi banali eretiċi li ġie qaluli xi aħwa kattolċi kien jgħidu li imma allura l-Alla huwa kontra l-istat wiex bijat għaliex qallhom biex jagħmlu l-arka u l-arka kellha għatu u kellha żewġ anġli kerubini fuq għaliex jekk Alla nifti moħħok. L-arka qatt ħadd ma kien jara. Dik l-arka ma kienitx xi statwa jew xi amara poġġija fid-dar toqgħod tagħmilha x-xemat qudiemha, no? Għax kont iddub ix-xema bik b'kollox. L-arka kienet xi ħaġa misteru li nemmen li mhux misteru, jekk inti tittifhem bl-ispirtu t'Alla, li l-arka ħadd ma jaffejna. Min jgħid li saba, imma qasi kieku. Kristjani jgħidu kieku nsibu l-arka kieku min jaf xiġri. Toqgħod naddafa mit-trab. Dak li jiġri. X'ħaj jiġri? Kemm minnkom tidu taraw l-arka? Hawnhekk ħarsu lejja. Jiena l-arka. Ħares lej martek. Dik arka. Ħares lej żewġek. Dak arka. Jekk għandhom il-Kristu. Għax illum fit-Testament il-ġdid, inti l-arka t'Alla. ċertu kristjani ħassu għod jgħidu li kieku nsibu l-arka, x'nagħmlu? Life goes on, business as usual. Għaliex, għax issa kull ma hija biss senduq tal-antikità. That's all. L-arka kienet isa senduq. Sewwa id-differenza hija indurata minn farra u minn ġewwa bid-deb. Li kien fiha tliet oġġetti li kollha għandhom sinifikat u kollha jirrappreżentaw il-Ġesu. L-arka jippreżenta l-Ġesu. Kellha xejdu laqatu. L-għatu kien jiġi mimli bid-demm. Id-demm ta' min? Tal-ħaruf. L-lum huwa d-demm tal-ħaruf Kristu. T'Alla. Isma, killu il-ġwiena jattu l-arka. Meta Alla kien ħares, għax l-arka by the way apparti li kienet l-arka tal-patt u kienu jġollu it-twavel tal-10 mandamenti.
il-qasba ta' Aaron li kienet ħarġet minna minn ma kienet miżruha kienet ħarġet u budded bl-Ingliż u il-pott tal-manna ta' Aaron. Il-pott jirrepreżenta l-Ġesu. Il-qasba jirrepreżenta l-Ġesu. L-10 kmandamenti jirrepreżentaw il-Ġesu u l-arka tirrepreżenta l-Ġesu. Issa, fi Kristu, l-10 kmandamenti kollha ġew is-siġillati f'qalbek. Did-darba mhux fuq tfavvel ma fuq il-qalb tal-bniedem. Il-ħajja ta' dejjem tinsab f'qalbek. Il-ħobs li ġej mis-sema jinsab f'qalbek. L-arka ta' divinità li jgħix Alla biss fiha, Alla biss se jammar fiha, jinsab f'qalbek. Mela Alla ma jrid l-ebda tip ta' xbija immaġni joqgħod imissuha joqogħdu jfarfruha. Żgur kieku mhix divina żgur. Mela għal dawk li kattolċi li għandkom ħafna nuqqas tarfien, għax jgħidu għaliex mela Alla qallhom biex jagħmlu l-arka. Biex Alla jfakkarhom għal darba oħra xi skont il-Lut kapitlu 8 u kapitlu minn 8 sa 10 jgħidulhom li daw għal darba oħra daw l-affarijiet kollha għaddew. U nemmen li jien personali nemmen li hemm raġuni għaliex Alla ħallihom tintilef l-arka. Ħalli ma jqogħdux imorru n-nies jqogħdu jmissu l-arka. Min jaf kemm jagħmlu pellegrinaġġ jagħmlu nagħmlu pellegrinaġġ għall-arka. Ara da kollu tiddu tagħmlu pellegrinaġġ jew riverova. Ama hawn ejja hawnhekk għamlu pellegrinaġġ. Hawnhekk ħassibu ruxmata arkiet. Aw arki kbar, aw arki żgħar. Però believe it or not, anke jekk inti li sar wieħed, Alla tal-univers jgħix ġo fik. Kolossin kapitlu 1, vers 26 sa 28, tgħidlek dan il-misteru kien ilu moħħbi mill-bidu ta' żminijiet. Kien ilu moħħbi lill-patriarki, moħħbi lill-profeti, imma ġie rrevelat lilna llum. Li il-misteru tal-fidi li ilhom qaddisin u patriarki u profeti jistennew jiġi rrevelat lilna lilkom. Li intom l-arka tal-Alla, li Kristu issa jammar fik, mhux ġoġġett. Amen, halleluja. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu. Mela l-arka, anka fi żmien tal-arka, hemm l-arka ta' Noè u hemm l-arka tal-Patt. L-arka tal-Patt qed ngħid jien. Anka l-arka ta' Noè tirrappreżenta l-Ġesu. Ma dak storja oħra sa. Imma l-arka tal-Patt ma kienux jqogħdu jżemmuha, iġorruha, jagħmluhom xi marx tal-banda wara nofsinhar u jqogħdu jaqbżu u jixorbu l-birra u jiddaw jiżablu qudiemha. U jsejħulu Kristjaneżmu. Mhux hekk nini. Makke. Qed tifhom? Iġveri ma kienx xi ħaġa di xi tip ta' mara li jarawha, ħadd ma kien jara. Ħlief darba fis-sena, darba. Għal ftit minuti, il-qassis il-kbir biss. Biss. Għaliex Alla meta qallhom biex jagħmlu t-tempju u lil Salamun taħ id-dettalji u lil Mosè kif għandu jibni t-tempju kellu s-siġar tal-palm. Kellu kerubini, ġifieri xbijat ta' kerubini. Xi rappreżenta t-tempju? Eden. Min fih il-bniedem ġie mkeċċi, Alla kienet jgħallem il-bniedem kif xi darba ħajerġa' jidħol f'Eden u kif ħadd idħol f'Eden bid-dem tal-ħaruf u bl-Ispiritu Santu. Halleluja! U blabda vera, u blabda statwa, u blabda weda, u blabda kuruna, u blabda zibeġ. Stop this paganism in Jesus' name. Hallelujah. Amen. L-arka kienet it-tron tal-Alla, fejn il-preżenza tal-Alla kienet tinżel. Jirrappreżenta l-artal tas-sagrifiċċju fejn id-dem tal-ħaluf tal-Alla li huwa Ġesu llum kien jiġi mxerred. Infatti din hija xi ħaġa revelazzjoni powerful. Għandek l-10 kmandamenti ġo l-arka, għandek latu u għandek Alla fuq, Alla kienet jares.
Il-moment li jaraw id-dem, l-10 komandamenti ma jibqgħux jidhru. Jara biss id-dem issa. Għalhekk is-Salla mhux qed jara klijenti jekk qed iżomm il-komandamenti. Alla issa id-dem qed iżommok. Id-dem ta' Kristu jġibek ħaġa waħda Alla u ma jneħħa kull forma ta' korla lejk. Għalhekk issa maħbubin miegħu darba l dejjem u mhux nersqu lejh bid-dem ta' Kristu u jiġi jammar fik. Amen, naħwa, halleluja. Gloria l-mulej. Laqqas tajt tmissa bidejk. Tista' ssum u titlob kemm trid u nukli. La tista' taraw laqqas iżomm. Infatti fl-ewwel Kroniċi kapitlu 13 kien hemm wieħed jismu Uzza. Infatti ġi użat. Vera, Uzza kien jismu, miskin. Da kienet iġorru l-arka minn pajjiż għal ieħor u qed iġorru l-arka mhux kif suppost għallhom għax l-arka kienet tinġar biss mill-qassisin skont l-Aronne, Leviti, thank you. U daw poġġuha fuq karru tal-baqar. U l-baqar bid-dera jew sfrattaw xi naqra, il-karru ċaqlaq u da miskin well-meaning l-arka kienet ħataqa u mar iżomma. Inxtewwa dak il-ħin. Infatti hemm films Indiana Jones, ġieli smajtu? Huwa bbażat fuq dak l-iskrittura, huwa bbażat fuq dal-verità. Ħafna jaħsbu li min ikollu li ma pajjiż ikollu l-arka tal-patt għandu ikollhom qawwa soprannaturali. Dinja il-qawwa soprannaturali potenti nukleari tinsab fruver of love. Halleluja. Amen. Amen! Issa l-arka tal-patt kull majja biċċa mara u antikità. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Issa taqbdu għaliex aħwa. Aħna ma nistawx namlu idoli. Amen. Infatti Ġesu anka l-Farizej reliġjużi kien jajjarhom srib. Dal-istess Ġesu li ħafna jgħidu għax mħabba. U mannax, u noqblu mal-imħabba, grazzi Ġesu tal-imħabba. Imma taf kemm kien jaqlalhom il-ħama Ġesu lir-reliġjużi. Lili iġibni nider kindergarten kif nitkellem. Ħdej kif kien jitkellem Ġesu. Sriep, lifat, valenu, xjaten, ibniċsa, misħuta, mejta, korrotti, oqbran bajda, valenu. Ara, jien kon naħseb li Ġesu mħabba. Ġesu mħabba. Dak huwa preċ ieħor għalih innifsu. Amen. Ma jifmux li Alla huwa qaddis. Amen. Thank you, Jesus. Issa, għalhekk Alla, intom taħsbu li jiena ma nemmen xejn fil-kombinazzjoni. Għaliex iddimu Alla inqeda sew bladu u anka bruma biex jeqret it-tempju. Ħajilkom xi ħaġa din ilkom misteru. Kristjani. Jekk intom tħobbu l-lut, kif għandkom suppost tħobbu lil kulħadd, imma għandna nħobbu l-lut, tox ħallsulhom biex jibnu t-tempju ta'. Għax taf minn ħajju dak it-tempju. Eżis Kristjani. Għax kultant nisma' Kristjani jiena. Ejja ngħinuhom ħajjibnu t-tempju. Intom rajt intbalalu. Taf minn ħajju it-tempju? L-Antikrista. Tibgħat id-donation sabiex l-Antikrist jiġi jipoġġi fiha x'hekk ħadd tagħmel il-Bibja tgħidlek. Alla ma tifittex għanilek Alla jekk Alla dom iħobbhom il-lut. Imma l-lut hemm salvazzjoni waħda biss għalihom jismu Jexxua Ħamaxija, Ġesu Kristu ta' Nażaret. That's it. U mela toqgħod tibgħatulhom il-flus biex jibnu t-tempju, number one nista' nassigurak li m'għandhomx il-flus bżonn il-flus tiegħek. Sewwa, u nħobbhom il-lut tajna u nemmen f'Iżrael u nemmen li l-art hija tagħhom għax dak huwa Bibja. Naf li d-dinja tagħmel propaganda ta' gideb kontra tagħhom u mhux qed ngħidlek li huma perfetti għax wara kollox imma Alla ma nistgħux ninsew li Alla uża l-poplu ludi biex iwassal il-Messija. Amen, u għadhom iħobbu għax isejħilhom ħutu.
Aħna mhux ħutu, aħna wliedu. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Imma, eżiż aħwa, fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 17, Pawlu jgħid, ħamorru hemm malajr ejja. Tuħdu pjaċi? Ma tantx baqa' li ħafna, imma morru Atti 17. Atti kapitlu 17. Pawlu x'jgħid? Beda marateni u beda jisib bosta, daw kienu pagani, ma kienux kristjani. Iqimu ġbijat differenti. Vers 22. Pawlu weqaf nofs Arjopagu, għabat jitkellem irġil ta' Ateni, qiegħed nara li jintom f'kollox nies mill-iktar reliġjużi. Nista' ngħid għall-bosta Maltin, reliġjużi. Ħantikom xokk issa stess. Żommu s-siġġużi. Il-kelma reliġjuż, jekk xi ħadd jgħidlek għax jiena reliġjuż ħafna. Jiena mina reliġjuż assolutament xejn. Għax reliġjuż ma tfissirx li inti tallada. Il-kelma reliġjuż għax tfisser. Fl-Old English, ħan ngħidlek fil-Modern English l-ewwel. Ħalli intik ix-xokk naqra. F'Modern English, jekk inti mur dizzjonarji Ingliżi, jgħidlek religious means the worship of deities. Old English, the worship of demons. How many of you like to be religious? I'm not religious. I'm a child of the Most High God. Hallelujah. U da tgħidlhom naf li intom tħobbu tqimu l-allat u l-ispirti. Jiena għaddejn ħares li ġbijat qaddisa tal-qima tagħkom sibtu kolar f'din il-kitba li l-Alla li mhux magħruf għalhekk dak li intom tqimu bla ma tafuh. Nħabbaralkom jien Alla li għamel id-dinja u kull ma fiha. U li hu s-sit is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempi maħduma bl-idej. Anqas ma imuħ b'offerti minn idejn il-bnedmin bħalli kieku kienet noqsu xi ħaġa. U hu jagħti lil kulħadd il-ħajja u nnifsu kollox. Amen. X'tempju ħanibnu l-Alla biex joqgħod fih? X'te? Taf xi privileġġ. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 3, morru man. L-ewwel Korintin 3. Qed jieħdu pjaċir ħwa. Oh, halleluja! Naf min qed jkun pjaċir, min iħobb il-verità. Imma naf min qed iħossu nervuż. Dawk li jintkom għandkom djarkom mimlin idol jew tagħmluhom ix-ximgħat u l-fjuri. Issa l-fjuri bdew ġibhom lili, min iħobbhom il-fjuri. Jikollhom ix-xewk, please neħħilhom ix-xewk l-ewwel. U x-xemgħat issa tħallihom għal jien naf għal Valentine's Day jew u jew meta jmur id-daw. Vers 16, ma tafux li intom it-tempju ta' Alla u l-Ispirtu ta' Alla jagħmar fikom. Isimgħuni intom toħduha for granted di. Il-Kristjan toħduha din mhix xi ħaġa żgħira dan. Inti taf għal fini tal-kelma biss. Aħna il-Kristjaneżmu vera huwa l-unika reliġjon twemmin li Alla jagħmar fina ta'. Il-Buddisti ma jemnux li Alla jemmen fihom, il-Musulmani jemnux li Alla jemmen fihom. Infatti bosta kattolċi għal suppost jafuha di, kieku jagħmlu li Alla jagħmar fihom, ma raħjot tmur taqdawra statwa fiha. X'qed tmur tagħmel quddiem kaxxa u toqgħod tadura? U toqgħod tgħid għax Ġesu qiegħed dik il-kaxxa u tgħidlu għax dak tabernaklu. Qiegħed it-tabernaklu! Liema apostlu tara jagħmel daw il-ħmerijiet li tagħmlu intom? Għax Ġesu qiegħed fil-kaxxa. Sakkartu issa niġi nara ħada. Għamlu house arrest. Intom rajt.
X'tip ta' kaboċċa u tagħmilha jum wara jum. Isu moħħok ġi totalment ħajġekjat, għasta falxiex tagħmel hekk. Lil min tara fil-Bibja jagħmel daw iċ-ċuċati made in Rome. Halleluja. Maltin u għawċin, kattolċi jeżis li maħbuba minn Alla. Ma tafux li intom, jekk għandkom il-Kristu, mux għax kattolċi, li intom it-tempju tal-Alla u l-Ispirtu tal-Alla jammar fikom l-ewwel Korintin. Vers 17, issa 3-17. Jekk xi ħadd jeqred dan it-tempju tal-Alla, Alla jeqred lilu. Għalhekk ma tieħux droga, għalhekk ma tpejjibx, għalhekk ma tiżabilx, għaliex? Għax inti m'intix jekk innifsek. Inti tal-Alla. Għax qaddis huwa t-tempju tal-Alla li huwa intom. Kapitlu 6 issa. Vers 19. Jew ma tafux li ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla. Ma tafux li jintom mintom xtakom infuskom. Bil-oli ġewtu mixtrija ħasra. Bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu mela għatu ġieħ lill-Alla. Ġismek. Mux b'qalbek biss, anka ġismek irid il-mulej. Infatti, biex intkom kunu tafu, għaw kristjani ta' diversi denominazzjonijiet li dilla ħaġa ma jagħtux importanza, ċertu talim ma jgħalmuħx u għalhekk ċertu kristjani jiġu rivrovlavu jinħelsu mid-demonji. Tinejlek għaliex? Għax id-demonji jista' jakkupalek ġismek. Ma jekk inti ta' Kristu ma jakkupalekx qalbek għax ispirtu tiegħek huwa ta' Kristu. Imma ġismek jista' jakkupajulek, qed tifhem? Jew ruħek. Għax aħna spiritu, għandna ruħ u ngħixu ġisem. Allura inti meta tidneb fil-ġisem u tkompli tgħix fil-ħajja tad-dnub tal-ġisem, tista' tattira spiriti mniġsa li jibdew joppressawlek ġismek u għalhekk timrat. U by the way, taf li l-qima li idoli waħda mill-affarijiet li huma attaċċjat magħha fil-Bibja, number 1 għandek is-sesswalità perverża. Number 2, għandek il-povertà. Taf li inti tisħet lilek innifsek u ġib il-povertà fuq ħajtek meta inti tqim l-idoli l-istatwi? Taf li hija saħħta dik? Għalix, jiena nibda, ma laqas il-common sense, mux tal-li għamil violenza tal-Bibja, manka violenza tal-common sense. Id-debt mur tamlu fuq statwa. Għarax differenza ħtamilla l-istatwa. Jiena kelli infarrak, nġibom f'mid-bicċa, zew statwi li xaħat ħallili bħala wirt, indurata bil-deb. Mort infarrakom, ma morċ nbiħħom fuq l-eBay. Jew il-Facebook Market. Għal-bidu għakon sa namela ta' għal-bejt niġi bejħaltejn, imma issa l-istorja ta' fuqa, tilkom. Għax imbagħad indunajt li f'Dewteronomium f'kapitlu 7 sa vers 10, tgħidlek la tħallix inkaddeb fuqhom iwaqqak puts a snare before you, becomes a snare. Xejdula? Trappola, sir trappola għalik. Nassa. Amen, alleluja. Gloria al-mulej. Ara dawk li ma rajtux, morru malaj. L-Apokalissi 2. Araw kif il-poplu tal-lassa da, vers 20. Waqaf nassa. Iżda kontra tija kandi li jint lil-Ġezabel, il-mara li trida ta' profetissa, edha tallem, tħallija tallem, u tqarraq bil-qaddeja tijaj billi tħajjarom joqodu fiż-żina u jiklu ikkel is-sagrifat lill-idoli. Innotaw li s-sesswalità perverża u l-idoli għandhom ħafna xaqsmu fil-Bibja. Infatti il-kuntest taħfna tarhom ta' spiss il-qima tal-idoli u z-żina perversa, s-sesswalità perversa, tarhom ħafna drabi fl-istess kuntest. Għaliex? Għax id-darba l-oħra tilkom id-demonju jrid il-qima. Demonju jrid il-qima. Amen? Per eżempju, vers 14 ukoll istess tgħidha.
Madankollu għandi xi ftit ħwejjeġ kontra tiegħek. Din il-Knisja tgħidha, jiġifieri li hemmhekk inti għandek xi wħud li qegħdin iżommu mat-talim ta' Balam. Dak li kien jgħallem il-Balak kif jiskandalizza lill-uliet Iżrael billi ikoll sagrifikat lill-idoli u jaqgħu fiż-żina għal darba oħra. Idolatrija u dnub taż-żina konnessi. Fir-reliġjonijiet pagani moħħkom ħan isimgħu sew. Għax diħa tiċċalenġaw u ħofu li tiftaħ għajnej kull min jisma'. Fejn hemm l-idolatrija, dejjem u capital underline bold dejjem ħassib iż-żina u s-sessualità perverża. Dejjem. Għax dawk id-demoni huma twins. Għalkemm hemm ħafna vittmi u naċ bla raj veru, bla rajja vera ta' mingħajr biża' Alla. X'insibu fruma? X'inhu ma niskan l-kbar li nisimgħu fuqhom? Ħalli min għandhom qarwidna waħda ħajjisma'. Ġwanni 4:24 tgħidlek Ġesu jgħidilna mhux jiena, Ġesu min irtiqi mill-Alla ħajqimu fl-Ispirtu u fil-verità. Galatin kapitlu 5:20 tgħidlek aħna ma nimxux fil-ġisem u ma dawk li jimxu fil-ġisem, waħda mill-affarijiet li jagħmlu fil-ġisem, apparti li jagħmlu sess pervers, jagħmlu il-seħer imma wkoll huma nies l-istess li apparti li jagħmlu dal-abominazzjonijiet kollha qudiem Alla wkoll huma idolatri. U nwissikom bħalma diġà wessejtkom jgħid il-mulej fil-ktieb ta' Galatin li min jagħmel dawn l-affarijiet ma jridx is-saltna tal-Alla. Alleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Morru ftit sekondi oħra. Praise and worship, come quickly. Salmi 115. Ħallilhom kon spiċċaj dan il-preach. Fuq din it-tema. Salmi 115. L-istess ħassibu fis-Salmi 135. Ħanarakom l-ewwel ftit versi. Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda l-ismek sebbaħ. Għat-tjiba u l-fedelta tiegħek għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom. Fis-smawiet hu Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fid-dawdeb huma l-Alla tagħhom, xogħol ta' dejn il-bnedmin. Għandhom il-fom u ma jitkellmux, għandhom għajnejn u ma jarawx, għandhom il-widnejn u ma jisimgħux, għandhom l-mnieħer u ma jxommux, għandhom l-idejn u ma jisimgħux ma nadawx żgurx bija ta' bnedmin, għandhom il-rijlejn u ma jimxux, ebda leħel ma joħroġ minn fomhom, isimgħu għax din hija saħta marbuta ma dawk kollha li jagħmlu dawn l-affarijiet. Bħalhom ikunu jsiru dawk li jagħmluhom. Omja, torox u bla discerniment spirituali. Issa tifhem għaliex l-omja jmexxu lill-omja? U tnejjaqgħu fil-ħofra? X'responsabilità għandkom eżis kattolċi speċjalment mexejja b'imħabba imma l-verità. Amen. Ibqa' pur, ejdu mulej żommni pur fil-kelma tiegħek. Bid-dem prezzjuż ta' Ġesu bl-Ispirtu Santu. Salmi 24. Alleluja. Vers 3. Isimgħu sew. Min jista' jitla' fuq il-għolja tal-mulej? Min? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Ara min? Min għandu idejh indaf, qalbu safja. Min ma jagħtix ruħu għal-fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerq. Għal-fruwa, hemmhekk dik tfisser li ma jkollux jaqsam xejn mal-idoli. Għalhekk fil-Bibja kontinwament tgħidlek min jagħmel l-idoli imhom jitniġġes quddiem Alla. Kemm għandna nies imniġsin msieken? Kemm għandna nies qegħdin qed jiġu oppressati mill-għadu? Msieken? Amen.
Kan nispiċċaw b'żewġ skritturi. Morru l-ewwel Ġwanni 5, kapitlu 5, vers 21. U lidi, ħarsu rwieħkom, ħudu ħsieb ruħkom, ma jkollkom xejn x'taqsmu mal-idoli. L-ewwel Tessalonikin 1:9. L-ewwel Tessalonikin 1:9. Dawk li xedu fuqkom huma stess jgħidu x'laqa kellna għal għandkom. U kif dortu lejn Alla, Jalla kisir minnkom, dawk kollha li taraw, li jintom tkunu dak in-nies li Alla fuqkom jgħid, nies ta' Alla u dwarkom jgħidu li jintom kif smajtu l-verità dortu lejn Alla u tlaqtu l-idoli biex taqdu lil Alla ħaj u vera. Amen. Apokalissi 22. L-aħħar kapitlu. Toħdux daw l-affarijiet biċċajta, ġewwa affarijiet qaddisa qudiem Alla. Għal dawk iridu jkunu żguri u ma jpoġġux il-salvazzjoni tagħhom fil-periklu. Jibqgħu barra il-klieb dawk li huma mingħajr patt. Jiġifieri once li ċħadt il-Kristu żgur m'għandek l-ebda ċans issalva. Dawk li jagħmlu s-seħħer saħħarin, sħaħar. Iż-żinja, dawk li jgħixu fis-sess barra żwieġ pervers. Il-qattila, ara x'inhu ġej ieħor. L-idolatri. U daw kollha li jħobbu l-qerq u jagħmluh. Żomm qalbek safja. Żomm qalbek safja. Ħa nispiċċaw, nitolbu. Kulħadd ibaxxi rasu. Tkellem mal-mulej. Mela ma nibqgħux nużaw skużi kattolċi banali ta' Ruma. U għal dawk li bħalmetilkom il-messaġġ liħor, anke jekk għandek idoli u statwi li inti tqimhom tagħmilhom l-inċens, tagħmilhom ix-xema forsi xi Budda. Jew kellha xi artifact, xi statwi Afrikani toqgħod tagħmilhom l-inċens qudiemhom. Jew kellha Ċiniżi, jew kellha statwi tal-Hindus, Indjani. Għodu attenti. Tagħmlu xejn għax iġġib saħta u ġib preżenza diabolika mniġsa f'ħajtek u f'ruħek u f'darek. Jekk titqim il-Alla, itfa' il-mużika worship li tagħtik glorja lil Alla fid-dar, itlob bil-lingwi, faħħar il-mulej kontinwament. Praise God, mur f'ħdejn natura, mur għal-ġmiel li Alla ħalaq. U ftakkar kemm hu kbir Alla u kemm ħabbek li sejjaħlek ibnek u bintu, ibnu u bintu. Indem minn daw l-affarijiet, żomm qalbek pura, żomm ġismek pur, żomm ruħek pura. La Alla għalilek kemm il-darba minn cover sa cover tagħmel eħx, għadsek full stop. Kulħadd jitlob miegħi. Għidlu missi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Mulej, il-verità tiegħek hija dik li deħlisni. Għallimni nħossu nħobb din il-verità. Fejn jiena żammejt idoli, statwi xbijat f'ħajti li jew jiena, jew familjari tiegħi, jew antenati kienu imuhom, jadurawhom, jagħmluhom ix-xemat qudiemhom mulej. Illum daw il-tliet lezzjonijiet nifhem u rajt ċar. Inti daw l-affarijiet ma tridhomx mulej. Biżejjed għalija la ma tridhomx ma rridx nagħmilhom iktar. Mulej ma rrid norbot qalbi ma l-ebda idolu tal-ebda tip. Qalbi irida tkun 100% tiegħek biss Ġesu. Għax inti biss dak li mitt għalija. Inbiss dak li xerred demmek għalija. Inbiss dak li irxuxtajt għalija u fik biss għand il-ħajja ta' dejjem. Mulej, illum nitolbok, kisser kull spirtu ta' idolatrija, seħħer u ta' zina li fħajti jien ippermettejt, it-tollerajt u li daħħalt b'nuqqas tarfin. Illum mulej nikkonsagra u niddedika qalbi, ruħi u ġismi lil sit wieħed
للمولاي ويخد، للسالفاتور ويخد، للعلا ويخد، للميدياتور ويخد، جسو كريستو تنزلت. جسو أعلى من جفية. كل ربيت لنا كلي مداولة فريد لينسمين ندفورزيا لي للنفسي من دولة فات كلها. كل ديمونيو لي انفلونزا لحياتي، كل ديمونيو كل سبيرتو منجس لي oppressa لحياتي ينا نرجتاخ انخل لي لنفسي من تحت المدمة تيو اللوميين تجسو السبيرتو تياي قلبي وجسمي كل كمين كلني كمين تياك مولاي. اغسلني بالدم بريتسيوس تياك، اغفر لي لنقصتك. كونتينيورانت كلي نقاص تعرفين، اما اللوم انتي وصلت للفيريتا بمحبة مولاي، مش بكندنا اما بالجراتسيا وبالخنينة، وهنا نلقى القوة تياك والمحبة تياك والفيريتا تياك. ما يريد يكلش نقسم شين ما داك لتوبت انت. اللوم في اسم جيسوس كريستو نرنونشيا ونجحد كل ريليجيون فالسة، نجحد تعليم فالس تا روما، نجحد كل سبيرتو دا إيدولاترية، نجحد كل سخطة لين دخلت أو دخلت في حياتي من أرمناف، نجحدهم في اسم جيسوس كريستو. وبالقوة النار قديستيك مولاي ين اللوم نديكيانا لينا خلص من دان كله بش نعدي الله هاي ليلة كل غلوريا وتفهير في اسم جيسوس كريستو. آمين. آمين. أساس مالتين واوتشين الباتشي معكم، نراكم دان الويكند، نفكركم لنار الخط لو كل تراو في 6 فلاشية. هناك كنا سراتة تكانتو تفخير بس من 6 سما دوار 8 فلاشية أيو وفخر المولاي نايت اوف ورشيب أيو واسبرينسا البريزنسا قوية الله. نراكم الباتشي معكم. God bless you. هاليلويا.